Iftakar fina muleja li xtrifna, id-dawlet tiegħek bil-faraġ tal-qlub. Henna lina u f'jismek eħlisna, mil-sarat li ġarrabna Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex tiċċelebraw kif jixra din il-laqgħa mal-mulej din l-Ewkaristija fejn jixtieq jimlina bil-ferħ ta' mħabtu. Kif naraw matul din il-ġimgħa imqazza il-misteri kbar ta' mħabba li Kristu urina u mbagħad bil-glorja tiegħu fil-qawmien. U biex tiċċelebraw allura narfu l-nuqqasijiet tagħna u b'qalb niedma nitolbu maħfra. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudisa din nofruha għal George, Giuseppa u l-familja Vella u Farrugia. Nitolbu. Ħares lejna u Alla tista' kollox. Ara kemm noqsu fost tanti ġrib ta' bnedmin dajfa li aħna u għamel li nieħdu ruħ għal merti tal-passjoni ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi li jiena inwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjaġġ, ma jgħollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, qasbam ġelġla ma jiksirix, mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħejjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħlura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u rruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu dawl għal-ġnus biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ l-sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam mid-dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl is-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħsfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-dewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi, imqar jekk gwerra tqum kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija, il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej, il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Gloria uti lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Issim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-isbalji tagħna. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu kla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li għadu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fieħa tal-North Pool, tiswa ħafna, u dil kedbija riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxutathomlu bix-xar tagħha u id-dar imtliet briħa tfuq. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien ser jitradih qal: din il-fieħa għax ma tinbeħx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħallel, u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilhu. Qallu Ġesu: ħallija din il-fieħa kienet refeta għal-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira tal-Lut saru jafu li kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Bdejna din il-ġimgħa sabiħa li nsejħula il-ġimgħa mqazza jew il-ġimgħa kbira, u nistgħu nsemmuha wkoll il-ġimgħa ta' mħabba li Alla urina u għadu jurina kemm iħobbna permezz tal-misteru ta' Ġesu li hu rrebbieħ fuq il-mewt u fuq id-dnub. Smajna fl-ewwel qari kif kienu jħabbru l-profeti illi il-qaddej tal-mulej li kien se jkun ibnu stess, jiġifieri l-Messija, kienu qegħdin jgħidu li ġej wieħed illi b'umiltà kbira sa jagħti daw ġdid lill-umanità. U tant b'umiltà li smajna hekk simbolizma ħafna illi ftit dawl imemmen ma jitfieħx. Dik l-umiltà kif rajneħ il-bieraħ fl-umiltà waqt il-glorja tiegħu. Dieħel trionfalment mhux fuq żiemel abjad kif kienu jagħmlu r-rejiet rebbieħa fuq xi gwerra, imma fellu ta' ħmara. U dik hija simbolu ta' umiltà kbira. U din l-umiltà li naraw f'Ġesu kienet ukoll murija fil-mument qawwi tal-ħajja ta' Ġesu, illi umilja ruħu billi ħalla
li joqtluh fuq salib b'sinjal ta' dawk li kienu iktar kriminali u Ġesu niżel f'dik il-miżerja. Imma fl-istess ħin dik l-umiltà li jurina fuq is-salib naraw mbagħad il-qawwa kbira tiegħu bil-qawmien. U dan hu il-Messija. Issa qudiem dan il-misterju ta' mħabba li Kristu rina. X'attaġġament għandna nagħmlu? Xi ħsibijiet inżommu f'moħħna? X'għażliet nagħmlu f'ħajjitna? Itina l-eżempju s-silta tal-Vanġelu tal-lum, illi quddiem Ġesu hemm żewġ kategoriji kif smajna dalodu fejn hemm il-familja ta' Lażru, speċjalment Marija li aktarx kienet waħda minn dawk il-meeting bar fil-pajjiż u Ġesu ħafrila id-nubet tagħha. U kif jirrakkontawna wkoll dejjem fil-Vanġelu ta' San Ġwan illi meta Ġesu kien ħabib ħafna til-familja kemm mar hemmhekk, Marta li bdet isservi qalet lil Ġesu għedt xi ħaġa l-oħti biex tiġi tenni. U Ġesu qalilha din għażlet l-aħjar ħaġa dik li toqgħod tisma' bil-qiegħda il-kelma ta' Alla. U llum għandna eżempju ieħor żjara oħra li Ġesu għamel fid-dar ta' Betanja, fid-dar ta' Lażru. U hawnhekk Marija għamlet ġest kbir ħafna. Dik illi dilket mhux rasu kif kienu jagħmlu dawk li jilqgħu l-ospiti il-mistiedna għal xi festa jidilkulhom rashom din riġlejn Ġesu. U kellha dik il-fieħa kbira. Dan x'irid jgħid. Ġesu għalilna din il-fieħa kienet lesta biex ġismi ikun midluk fil-mewt tiegħu. Imma barra minn hekk is-simbolu tal-fieħa hija li din esperjenzat il-maħfra ħanina li rċiviet minn Ġesu. U min jesperjenza din l-imħabba kbira li Alla jaħfrinna d-nubitna ifewwaħ ħajtu. Dan it-talima li nistgħu nieħdu għaliex fejn hemm Ġesu hemm il-ferħ anke fit-tbatija kif Ġesu fuq is-salib dik it-tbatija kollha x'qal mulej nirħu ruħi fidejk kollox mitmum. Jiġifieri ħajjitna meta tkun mimlija bi Kristu tkun verament ħajja imfewħa dik il-fieħa tal-imħabba tal-ħnina ta' Alla. U din hija l-esperjenza ta' Marija oħt Lażru. U mbagħad għandna il-ġemp ieħor Ġuda illi kien magħżul mill-mulej biex jagħmel parti mit-tnax u wasal fa' wasal aktarx u hekk naħseb li ma kienx qiegħed jisma' verament il-kelma tal-mulej, ma kienx qiegħed jobdi dik id-direzzjoni li Ġesu kien qiegħed jagħti u nafu wkoll li Ġesu dan sewwa 3 snin biex għallem li 12 biex jimxu warajh. Imma dan aktarx flok kien jisma' il-kelma ta' Alla kien jisma' l-interess tiegħu. U l-episodju tal-lum illi bida jgerger jikkritika għaliex inħela dak il-kont kollu fil-fieħa kbira u kif spiċċa f'ħajtu aktarx li ma kienx bniedem li jisma' il-kelma ta' Alla. Allura anki hawnhekk eżes bieb nistgħu nieħdu talima. Jekk ħajjitna tkun mimlija bis-smieħ veru u sinċer tal-kelma ta' Alla, ħajjitna tkun fis-salvazzjoni, tkun mimlija bi-fieħa spiritwali. Għalhekk ejjew din il-ġimgħa inħarsu lejn Ġesu li jbati għalina imut biex jagħti sens ħajjitna u jqum mill-wiet biex jagħtina ħajja ġdida. Għaliex hawnhekk ukoll nistgħu impoġġu t-tama tagħna
illi qudiem id-batija u fid-batija, speċjalment min ikun maħkum b'xi marda jew b'xi problema oħra li tista' telfu s-serenità tal-ħajja, hemm bżonn illi nittamaw fil-qawwa tal-preżenza ta' Kristu f'ħajjitna biex insibu verament mod ħelu fil-ħajja tagħna. U din hija l-imħabba kbira li Alla jurina għax Alla ma ġiex biex jikkondanna il-ħażen tagħna, imma ġie biex jifdina mid-batija, mid-dnub, mill-ħażen u mill-mewt. U din hija t-tama tagħna fi Kristu il-mulej. Infaħru l-Kristu il-qaddej umli u sofferenti tal-missier u nitolbuh biex ikollu ħnina minna mid-dimmin u jisalvana bil-misteru tas-salib tiegħu. U ngħidu bil-mewt ta' ibnek mulej atina il-ħajja. Bil-mewt ta' ibnek mulej atina il-ħajja. Għal-katekumeni u trabi li fil-lejl qaddis tal-lejt ser jitwildu biġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu fil-mamudija nitolbu. Bil-mewt ta' ibnek mulej atina l-ħajja. Għal-bnedmin li huma vittmi tal-vjolenza li fihom Kristu ibnek għadu jibati l-passjoni u l-mewt kull-jum nitolbu. Bil-mewt ta' ibnek mulej atina. Għal-morda u l-anzjani tal-komunità tagħna, speċjalment dawk li jitolbuna hawnhekk f'dan is-santwarju biex nitolbu għalihom. Għal dawk ukoll li huma weħidhom u għall-familji li għaddejjin minn problemi tar-relazzjoni nitolbu. Għalina biex ngħixu il-misteru tal-għid billi nkunu għaddejja umli taħudna u tarida tiegħek nitolbu bil-mewt. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorella, in questa settimana santa lasciamoci guidare dall'amore che Cristo ha manifestato con la sua morte e risurrezione, perché la sua presenza nella nostra vita sia quel profumo grande del suo amore verso di noi. Preghiamo. Nitolbu bil-mewt ta' ibnek mulej atina. Fiskiet ir-resqu it-tal personali tagħna. Ftakar missier fil-ħnina tiegħek. Qaddes u ħares lill-familja tiegħek li għalija Kristu ibnek offra d-dem tiegħu fil-misteru tal-għid u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tjubita jtajdna dan il-ħobs li għadin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisrarina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubita jtajna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisrarina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox.
Fi tjiba tijek mulej, ħares lejn is-sakrifiċċju għaddis li qegħdin nofrulek. Int fil-ħina tijek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt. Motija lilna minn qabel. Għamel li beħ naqilu il-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżukħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħaj bi Kristu Sidna. U l-qassis ta' sew ta' dejjem li kien l-ewwel li joffra lilu nnifsu bħala vittima għas-salvazzjoni tagħna. U ried li bit-tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta meta niklu il-ġisem tiegħu is-sakrifikat għalina. Aħna nimtew bis-saħħa li meta nixorbu demmu imxerret għalina nitnatfu miftijietna. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin infaħruk u nberkuk u bla qiegħda intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawietu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tasmawet. Imbirek minn ġej tisem il-mulej. Osanna fil-oli tasmawet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur ta' dinja għax bis-salib u l-mattijek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodurek ħajra xoġbuk tilħana hawn qudiemek biex naħduk. U miċ-ċakontani tolbu li l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewwiet li jina nieħdu sem mill-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar f'ħutna George Giuseppa tal-familja Vella Farrugia li oġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsabħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox.
flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li jinti fismawet, jitqaddes ismu, tiġi saltnatek, ikun l-istritin kif is-sema jidda fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum, aħfrinna d-dubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la d-daħħannet fil-ġri iżda ħlizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tijek il-paċi li żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islem u laqda li jinstrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu biju ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Mulej Ġesu Kristu. Danu Ġesu li ħobna, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-dubet ta' dinja. ħajnin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħu. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Senatikum kman damen ġdid li tħobbu l-Alla u lil-xulxin min dan jarfukom lil-kolin tomtijaj jek tħobbu l-Ahwa ħabejtkom waslet is-sija missir qaddis biex inti seba li benetieħek għax din il-ħajja li jarfu l-koll lilek biex dawk li tajtni jiexu il-kol miħek jisir qaddis ħarisom fismek dawk li tajtni nitlob għalihom kif intbatlili hekini batlilom għaxin ħabbejthom kif ħabbejtni.
nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Zur mulej lill-poplu tiegħek, żomm dejjem taħt il-ħarsien tal-imħabba tiegħek li qlubna ikkonsagrati bil-misteru qaddisa. U għenna inħarsu fina il-mezzi tas-salvazzjoni li jint fil-ħina tiegħek oġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar flimkien nagħmlu talba lill-Madonna ta' Pinu mhux biss biex tħarrisna, imma biex tagħtina l-kuraġġ li nimxu wara Ġesu, kemm fit-tbatija bħal passjoni u kemm fil-ferħ tal-qawwa tiegħu bil-qawmien. Magħna naqdu wkoll il-morda, speċjalment kif qattilkom dawk li sikwiti tolbuna li tolbu għalihom minn hawnhekk biex mhux biss itihom il-kuraġġ u s-saħħa imma ipoġġu kollox fidejn il-ħnina ta' Alla. Għalhekk ngħidu: Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina meta nbid, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Kifa kienet imbikkiha l-om dejn dina fid-batiha fuq sal-ibi